Lawrence Gonzi qiegħed iwiegħed li bih bħala Prim Ministru se jingħata tablet lill-istudenti fl-iskejjel tal-Gvern dawk indipendenti u tal-Knisja. Il-ġimgħa l-oħra waqt konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Clyde Puli qal li l-istudenti se jdumu sentejn jistennew għal dawn it-tablets. Il-pjan tagħna huwa li nkunu qed intuhom fi żmien sentejn, ġifier għandna perjodu ta' sentejn, ovvjament toħroġ it-tenders, tagħmel diskussjonijiet mal-MUT, imma mbagħad ġara darba din issibew tkun kwistjoni ta' sentejn illi nkunu qegħdin nagħtuhom. L-erba' filgħodu One News tkellem dwar din il-weghda tat-tablets mal-Ministru tal-Edukazzjoni Dolores Cristina. Fl-istess ħin illi sahqet illi kellha sem dirett fit-tfassil ta' din il-weghda, Cristina iżda sostniet illi l-istudenti se jieħdu it-tablet fi żmien 4 snin u mhux fi żmien sentejn, kif qal 5 ijiem biss ilu Clyde Puli. Cristina ma kienx taf lanqas tgħid f'liema sena se jibdew jingħataw it-tablets. L-ewwel nett tkun trid toħroġ tender, u mbagħad irid isir it-taħriġ tal-għalliema, mbagħad ikollok roller. Jekk mhux qed niżbalja fuq medda ta' 4 snin għandna naraw li l-istudenti kollha jkollhom tablets. Liema sena ħajnataw l-ewwel sena li ħadkun? Le, għadha mhix deċiża. Il-Prim Ministru qiegħed jgħid li fit-tablets se jkun hemm ukoll numru ta' kodba użati mill-istudenti. Iżda minkejja li qalet li kienet involuta fit-tfassil ta' din il-weghda, Dolores Cristina ma kienx taf tgħid kemm se jkun hemm kodba f'kull tablet. Taf kemm se jkun hemm kodba available fuq daw it-tablet? In-numru ta' kodba eżatt le ma nafux. Mistoqsija minn One News għaliex ma kienx preżenti għall konferenza tal-aħbarijiet tal-ġimgħa l-oħra tal-Partit Nazzjonalista dwar il-weghda tat-tablets, Dolores Cristina qalet biss li dan ġara għaliex hija mhijiex kandidata għall-elezzjoni ġenerali illi jmiss. Bħalissa għaddejja kampanja elettorali u allura naturalment il-partit juru l-ċuħ tal-kandidati li ħerġin għall-elezzjoni ġenerali.